Wasalna fit tmiem is-sena u bħal kull sena huma diversi n-nies illi jagħmlu xi riżoluzzjoni bħala parti mit-tradizzjoni tal-ewwel tas-sena. U għal ħafna dawn ir-riżoluzzjonijiet jagħtu tama u aspettattiva qabel tibda sena ġdida. Aspettattiva għal dak li nittamaw li niksbu fix-xhur li ġejjin. Meta fl-aħħar jiem żorna l-Belt Valletta staqsejna lin-nies jekk għandhom xi riżoluzzjonijiet għas-sena l-ġdida u fost id-diversi risposti li spikkaw kien hemm min qal li jrid inaqqas mill-ikel. Kien hemm ukoll min qal li jixtieq li jkollu sena aktar serena. Għalkemm imbagħad kien hemm ħafna illi qalulna li ma jagħmlux riżoluzzjonijiet. Hemm xi riżoluzzjoni li għamilt għall-ewwel tas-sena? Nipprova nkun iktar għaqli fl-ikel u ma nitħanżilx kemm jista' jkun. Għandek xi riżoluzzjoni għall-ewwel tas-sena? Dejjem nagħmilha, u qatt ma nżomma li ma nikolx ħafna. Suppost biex ma nikolx ħafna ħelu. M'għandix. Le. M'għandi xejn tara l-verità, m'għandi xejn se ngħid. Imma qatt ma nżomma jien. Ikolli imma qatt ma nżomma. Xejn. Nikkalmaw ftit iktar mill-ġili tal-ħajja. Il-ħajja jkun aħjar, nisperaw, għal kulħadd, għal pajjiżna wkoll. Ninqas nitbaqbaq. Għax kollox bi kbir. U fil-waqt li hemm dawk l-individwi li ma jagħmlux riżoluzzjoni qabel tibda s-sena ġdida, sibna wkoll min jagħmel riżoluzzjoni partikolari biex ma jagħmilx aktar riżoluzzjonijiet. Għandha riżoluzzjoni hija. Biex ma nagħmilx riżoluzzjonijiet, għax dejjem nikserhom. Allora għamilt riżoluzzjoni biex ma nagħmilx. Ixini l-opinjoni tiegħek dwar ir-riżoluzzjonijiet kulħadd jaqbel li hemm maċċa għal sena aħjar, sena b'aktar paċi u anqas aħbarijiet korroħ kif kellna fl-aħħar xhur. Sena fejn jifqu l-gwerer u nerġgħu nesperjenzaw in-normalità f'diversi reġjuni tad-dinja.